Bonġu ġoma. Bonġu sik. Mortu xil ħaxix. Xiex rajt sabiħ? Dammin għannin, ix trajt? Għanċillu nilħaqlu xaħġa xis soltu jaħtfulu daqskemi kollu ħaxix sabiħ? Da ħaxix sabiħ? Għajtlu. Għaw kollox mitbila, dak jekk mandiċ nħallat il-ħaxix taninu ma dak tal-eli, mela li. Da fe għattaraħ mitbil ġom? Uaj, ma jintli le kollox u għekko u leket me taftixtri. Għara, għandak il-sunnarijat nitnej. Għaw għaddabon fil-brodu, bat mi tal-iċt n-newel-omlu. Uċi t-newel intu kol murara di t-sunnarija. Bonġu għali ġom. Ija ċaġla għandek dolodu, si. Għax irrit naqbis qabza sħant il-kappilla, forsi nixtilu ġewġ biljetti għal pellegrinaċ li ħajamil nar il-ħat tal-tapinu. Nsejt me tal-axħar li mort għawdex. Taqt nġi maqom jħassam, ma naħattan di fejn immur. U forsi tkun darboħra ġom. Ma sax nħalli għal darboħra di bieċa xogħol għax ħaġa tal-familja. Ma nixxi ngħidu, affarijiet tal-familja jiġu l-ewwel u qabel kull ħaġa oħra mhux hekk ġom, hej. Saħħa għalik ġom. Isma bil-ħaqsik għax it-tinsaqsik għax qed tifla tiġri varda dal-jumej. Jaw m'għadix taħdem ma dik l-Ingliż. Missilla ftit li m'għadix magħha. Ejva miskejn, darfej keċċieta. U mhux keċċieta ġom, imma l-Ingliża tilqet għal kollox lill-Ingilterra. Mhux xorta waħda. Jiġifieri sa mhux qed taħdem hu. Imma aktarx taqbad ma' ħadd ieħor ta. Ara jdilha ma twur imkien. U le forsi ndaħħalha seftura mal-maġistrat. X'maġistrat hu ġom? Kif ma tafx si, mela ma tlekx. Missilla rusta tifla kien maġistrat. Mela x'inhu narħabx morru għandu. Taftim l-għobju patu għalina, s-sana ħadse morru biex niftemmu fuq id-dota u biex nafi. Esma, si, ktiċ kif nkunu għandu minn kellimu fuq it-tifla tiegħek forsi titħol taħdem magħhom. Ellu mill-ġurnata ftit is-sibta seftur jaħdmu ma' maġistrati. Għanzi tajt xejn, ġidna waħda tajba. Dab ta' qudilna mhux se jkunu hawn. Ħajmorru mill-għani raw tifla. Iva jekk, mhux se jkun hawn ta' qudilna, mhux se jkun hawn ta' waħed. Imma raw differenti mhumiex tindikajja fas-Sinjura Borġa ajma. Ma tistax tgħaddini mhux li ma tkunx taf biha. Jekk se tibqa' sejra hekk se tispiċċa timna tħin qabel il-waqt. Issa trid tiddaħħalha f'moħħok li aħna ma dawk in-nies se jkollna x'naqsmu, rridu ma rridux. Ġiġ, tgħidlix li int kuntent bl-għażla li għamel ġon. Lin, l-għażla ġon għamilha qed tgħid instess. Issa jekk hemm il-darba rridu nżommu l-familja magħquda, rridu naċċettawhom kif inhu. X'disgrazzja, x'disgrazzja. Min qatt kellu jgħid li mhix għandi ngħaddi. Imma skuti taqdew m'għandhomx il-pesta. Nies bħalna dawn li. Uaj, ma ġejġ tgħidlix li int kuntent għax ma nemnekx. Lin, ixra dak it-tieħa li morru s-sur. Ma weġibtniex. Kuntent bl-għażla li għamel ġon? Lin. San kun istennek ferm. Ma minni sejk ħajjara. Ma tiqoddim jekk għal rid meta tiżżewġ mari tiegħi, titħol seftura magħha. Jien ma naħsibx li ġina tiegħi se tgħid iva tafx. Dik is-sadra taħdem mal-istranġieri u bil-mod biex tidra mal-Maltin. Iva, x'ġina tiegħek tħobbhom l-istranġieri. Tajt li mal-Maltin, ħobsibes tiekol. U inti ħajjara, jew net tibda taħdem mal-maġistrat, laqasbolla ma tħallas għal dawk kif huma fejn għandhom jgħaddu. U laqas saxra ma tħallas? Jien naħseb li dawn in-nies aktar ikunu stretti minn oħrajn ġoma. U jkunu x'ikunu l-aqwa li tiġi torqod id-dar kuljum. Mhux bħal meta kienet mal-Ingliża tiġi darba fil-ġimgħa biss, qasbis ħaqli kont toqgħod terri moħħok int fejn humiex. Hekk iserraħ rasek, għax dan ngħidwa kif inhi. Dawn huma jgħidu li jkunu xolta, la biss jaffejn ikunu. Isma ġom, minn x'jaħseb tal-ġina tiegħi? Jien it-tfal dejjem rabbejthom sewwa u ħadd sibhom u tista' tibqa' żgur li jien inkun naf fejn tkun ma tkunx ġina tiegħi. Ara l-oħra minn l-ġina tiegħek qed ngħid. Ara fġieħ kemm hemm, mhux kulħadd jaf x'tifla hi ġina tiegħek, daskemm ma jafux tifla hi mari tiegħi. Kuk mkunx naf x'inhi ġejna jien, kont se nipprova ndaħħalha mal-kunjatu, ma tarax, mela x'nagħmel biex tagħmilli xi waħda. Aħjar ma tgħidlu xejn il-kunjatu ġom taħi, għax kif tajetlek, ġina tiegħi ma tħobx taħdem mal-Maltin. Insomma, jiena biex ngħinek tax, nsa naħseb biex x'għaddejjinu dak it-tfal kollha. Insomma, qabża ta' kuljum ma tgħinna llum qabel għada. Kif trid mela? Jiena liku biex nipprova ngħinkom. Grazzi l-istess ġom hi u saħan ħallik għax ma nilħaqlux biljett il-kappillan. Saħħa għalik ġom.
unek mux middu. Għetlek ħallini, fimt? Tmisnix, għaddilem. Iva l-fej ma trix tkellimni, mux diġa tlabtek skuza. Titlobni xejn, jek wasal tal-xi ħaġa mur itlob għal xi waħda minn dawk li tbisku magħha. Iva l-fej tiddaħħal f'rasek li jiena tinkom ma' xi ħadd. Taf kemm il-darba ħallejtni nistenna u ma tiġix, inti lili x'jaħsibni għaj. Xi waħda minn dawk li tmur titfalhom xi għaxa liri, mbagħad wara ddabbar rasek. Parla fil-vojt is-sata? Mela għajd li fej qed tkun, għajd li ma' min qed tkun. Ma tax ma ninkun mhux ma' Paul inkun jien? Aj ma hej, qed tkun ma' wieħed ukoll. Billi ma jħobbhomx in-nisa dak. Iva dora, kif ma trix temminni li għalija ħdejk ma jidħol ħadd? Dilem jak iddieb. Mhux ma titlaqniex mela. Tgħid li jekk għax taf li nħobbok. Tħobni u ma trix tkellimni? Jekk tiżjel bija għal xi ħaġa m'għandik ċans. Kollox sew. Tony! Tony! Ta' xogħol, ġo! X'tagħmel Nino? Mhux hekk kellha bżonn ta', ma però s'issa jibda jiġi l-arus tat-tifla kuljum. Ej, fatar set Mari! Insomma, kważi. Ma peress li avukat ma tafx int tawna tal-Pepe jkunu jridu kollox minn. Mela għalija kienu qegħdin jgħidu li tar set avukat? Isma da kif jafu? Għana madna lil-ħadd. Il-kelma ma lajt jiġri ġoma. Mela anke li missieru kien maġistrat jafu. Għandek tajt in-nies ikunu għassa ta' minn dieħlu minn ħir. Ix waħda din da' żgur Pinu waqaf xi pjaċċa ta' tassizzi. Fin! Pinu! Fin! Fin xi ġralek Pin! Fin hija! Pinu! Xu waħda Pinu! Ix-xjata joħdulek imsajk! Għata tajtni mkoll! Sibtek waqgħet xi pjaċċa tal-passizzi! Farfartella, sijana jomu farfartix. Min dak il-ħin kod nilħaq il-farfar il-fari tal-ġimma kbira kolla, jie? Mux li sejta taħdejna meta tibda tparla ma taqafx. Għandi xin għajdu tijak ma jgħamli li xajb. Moħħandi jien u kol. Issa bħal di sejka najdjien fejtaf li Mr. John kien maġistrat. U tak, mux minn fuq il-radio, saretta. Isbaq taħħadi bin ta' kull darba xebaħni ma' radio. Fuq kif mhux għax talbit milli għandna minn l-abjaġi, kull persjana mhux ilil l-issa tħalt. Jaw talbit hekk biex farfira persjana tagħha wkoll. Tajt għalija lil sinin igges imma tiegħek velenuż. Tolla għalik, mela jinsab tura jew bħal binta biex imurna minn l-arbi kull il-persjana. Mhux aħjar kurlew forsi tsala liftik xogħol ma neħelxu. Nitlaq meta rrit u meta joġobni Pin. Qed ngħidha l-aħħare kemm sirt indejqek nitkellem. Qabel int qatt ħareġ sugu minn ħalqek int kelma waħda biss qed tajba dakinhar li għadt is-Sinjor Si. Tittajt kontra għax dakinhar salbitni għall-omri. Kultant, kultant nieqaf u noqgħod naħseb u ngħid. Eba kif ħalbidu liż-żewwieġ daqqatt ma kien ikollna xi ngħidu għajt. Mhux indejjem tibda Pin. Sam billi għatlek li sika tal-bidni pjaċi, għabżod kallimni jek li li? Iva ma, din sika, xe pjaċi se teħt tal-bidek, da' skemmi mistħija? Tal-bidni biex jek nerħat nimorru għant missiru għom l-arru sta' tifla, naddi kelma li l-ġinna taħħa biex forsi titħol seftura maħħom. Għal inti taf jek il-magistrat għandux bżon tassi seftura? Għasku u konnaf li għandu bżon, jekk mandiġ naddila kelma biex titħol miħom, mela le, jekk mandiġ, għas li ma nafiex it-tifla ta' sika jien, dik tajba biex tiddilek u tinżeba. Issa l-fejda l-ħafna klimżejja tajt. Maritana ma tagħmilx xi ftitżeba wkoll. Imma Maritani jiex irqilha għax dik tiġi. Mela hemm għalfejn tkun tiġi biex tagħmel ftit taż-żeba. Anke inti rissek tagħmel ftit żeba kultant taf. Tajx differenza tagħmel fuq il-mara. Ir-raġel tajx kemm jieħu gost jara lill-mara arranġata. Jaqaw illum m'għandekx bint għaddi żmien intat, eh? Ġo, qed ngħidek bis-serjetà kollha. Jaqaw, jaqgħu rajt xi waħda miżbuha, eh? U tħajjart. Fadallek żmien ukoll għax patmurx frokna u tmut hemm. Ġieħ hemm. Lanqas jekk intom sal-ġudizzju universali nippretika.
Sawwa jajdu, zemen jaħsar għas il-ħmir, jaħmil il-ma u s-sabun. Sabi li toqqa t-ingwieta għajt, so t-rrenda xaħġa. Mux aħjar tajt ekkeliku u t-rra s-senjeru għek? Issa kella taqdu l-influenza daw il-fritt taħħa, ma t-senjetu sa' kem siflu. Issa taro, naqqas bisset iċċaqla minn wara t-tiq għalik, sa' meta taro iħabtu bitta barra. Minn t-fejta f-sakra. U għalaj mandi xaħni għafiċċijo. Ewa, mill jider. Mux Mrs. Borch, dis tħob t-sindika. Xidi tajt bija ġiġdi. Tora, jinta da maddi t-lekx siqek, imma jgħada kif zlaq tajt. Zlaq ma. Kem għandu mni repeti l-istess ħaġa? Zlatu da' sekk, full stop! Isma, tix tamil li pjaċir u ma tkellimi xek il-mama. Għax dik mux it-tifla tiegħek. U mux ta' sew dejjem l-istess kantalina, jekk nitħak titkun taf għalfejn nitħak, għax zlaq titkun taf kif zlaq, jekk ikolli dwejja titkun taf kif u titkun taf ġarali. U f'xi dwejja għandhom nitrid. Ma da minn fuq li dieħu ħsieb hekk hawn. Tomlu li pjaċir, jekk li ma nħossi biċej. Dora! Ġi ħallija, ħallija. Sa dik jaddila mbagħad ma nartix jiġi tlobni skuża b'żax. Ma mhux sewwa tkellmek hekk, Lina. Li jkun daħalaw ġew minndu John qalilna li ser jitarras lil-dik. Nsejt xi ħaġa ġiġ. Bint minn hi. Nispera li minn tista' toqgħod tpejjeb hawn ġew. Nissa mpejjeb lek għal ġew. Minn għal l-arbet tobru. Biex ngħaddi żmien. Biex ta' diżmin, għandek biex ta' diżmin. Mur obro rox dak il-pjanċi li għandek. Għaru kaza qatt ma narax nadda fuq. Ħalli niftit wieħed trid. Issa se taqbad li mal-pjanċi? Da nara żmien mitlufi jinpej. Ma! Ġibtilek lebsa mal il-ħajjata. Imxi ma tippruvah tal-kelli eleganti. Nispera m'għamletli xi dublet qasiru. Le Marja ta' fara ma jfett lillek xtaħmella xe dublet qasir lill-ommok, għax ta' iċkem isaffru lak. U jint ma tifim xpa, għalli fidejna. Jienu jitkun t-dru eleganti u dimil familja ta' ġol. U nti ta' t-iċkasu ta' kisu mux li għataw. Isma Marja, għalli jistajkun inti ma tafxie kell maġistrat u x-delettant tal-fniekux. Għat forsi n-nizzillu zarbu ġamil dana. Safejna, fil papa ta' ġon delettant tal-pittura. Ta' iċkem għandu kwadri ta' pittura sabiħa u jqumur flus ukoll. Ma kemm se tibqa' lura għajt bej. Inti taħseb li l-maġistrat joqgħod jaħli żmien jammar il-fniek, ara ma taqbadilux fuq it-tammil tal-fniek tagħmel ammorru għandhom. Għax tajt, kemm jgħid li inti injorant, ara kemm mod timisirek. La sa jkun hemm int ħadmu sa jkollu tagħmel li jgħid kelma għax jekk taqbad paċpaċ, mur waqfek lilek. Tgħid li qalba ħa tagħmluli bħal dak nhar li ġi ġona hawnhekk l-ewwel darba. Le ntgħid li xejn inti. Dikinar jina qasbraħ ta' imma missierek għabat il-matsfideħ u ma telqux tal-minuta li jiminuta. Isma, inti ma konsejna tipprova l-libsa. Meni sa' mumrit l-għan. Imxi, ma, imxi. Imxi, mmurlu, nħallu l-missierek jobrom. Forsi fl-axħar jimbaraw xi waħda u. Qed ngħidlek ara kif tagħmel u arġa' rranġa magħha. U għamel li pjaċir isieħbu tinkuża mhix iktar. Xebbaħadni. Marditni fuq. Hemm bżonn toħob paċenzja imma taf. Bik l-arus tagħha jekk ninqabdu ikolna rasna mistriħa l-inqas. Minn diġa qed tibżel iser ninqabdu. Nara ħejli li ħallini barra. X'nagħmel? Iħallik barra. Issa ħallik barra wara se tafsa nagħmel. Issa inti ġewwa u minn tista' terġa' lura. Qed tirrikattani. Tom, ċertu kliem bil-ħbieb ma jintużax. Jina rridek miegħi biex tiżmi qasir nagħmlek senjur. Taf kemm nistgħu nistampaw dollari kuljum kollha ta' mija l-waħda. Immaġina ftit, eh? Imbagħad fuq kollox ix-xogħol tara mhux se jkun tqil, mhux se qattaw blat. Għax minn immexxihom fis-suq Afrikani sibt ukoll. Kollok imsa wieħda. Mhux garanzija għandek li ma ser inqabdu. Taħseb li mhux se jissuspettaw dak il-bdew li jaħdmu rabben fuq. Ma nista' inqabdu. Imma qiegħda tiġi ħażina suq. M'hemmx Mr. Dora, mista jħalli tiġi fil-sinn in-nies ta' jaf li jien l-arus ta' bintu. Sommara, se naħsibha ftit. Dora dal-aħħar saret tinbutta. Ħu paċenzja, fehmt? Ħu paċenzja u jekk hemm bżonn trid tidħol arus. X'għamel? Tidħol arus, fehmt? Itlabel, amor.
John, issa tiġi ommi? Biex tennaf, xiri t-istenna jek? Ti għafti ċans, pa. Mux lesta kienet. U tibżew xadu l-ħin. Ġoma, ħaffef jek għandek. Mux ħarraġi dal-fej di laġġa kolla, tilħata raħ il-magistrat da. Grazie, John, grazie. Ej, versa, lej mint! Ħadd il-post kollu. Taffiġil il-libsa. Sawek. Ija, grazie, sawek. Ek jox, bok immorru. Nervi waħdek. Stenna, John. Stenna, John, qalbi, stenna. Ġara, ma. Jien bib sakkartu. Iva sakkartu, rajtek jien is-sakru. Iva ma sakkartu. Ma nafx ta' ċuwet ta' donfidejja, l-eru fej ħaddara xin kella ma noqgħodx kwieta. Murara, li ma jmorrux jisirqulna l-borża. Bil-mod għax daqta' qalaw il-pum. Kollu sew John, nistgħu mmorru. Anna modo. Rot is-sanik bejn. Ho pazienza, John Rohi. Sanda nofsi uħrad lab-lab. Ufti paċenzja, John. John, għandi bżon xaħġa. Għamil li pjaċir, hej. Jekk iġi xaħti saqsi għalina, l-lum maħni xaw. Għaxħajrin għant il-familja tal-arusta t-tifla. Kemmi sabiħa, u? Iva, sabiħa, ma kontx rajt għad-darba l-oħra, John. Iva, medik il-vera. Maħni, fil-brazzoletta qed nibża li se jisir qwieli. U jisir qwieli jekk nisla rusi jew. X'inti tajt nisla rusi int ukoll? Enza tibqem jew! Ħammur sikruha x'dak sar bla paċenzja. Tinsiex sik, eh bil-ħaq, hekk jiġu assoltu biex jiġbru għall-festa, tihom 5 cents u mbagħad nagħtihomlok. Mur, mur, John, tiħux sib jekk jiġi xi ħadd ngħidilhom li m'intom xaw. Jekk jogħġbok. Iversa ta' ngħid! Kallin raw tiftakar xaħġa oħra issa. Ruq, John. Nistgħu mmorru issa? Rott is-salib bejn. Huwa rroddu sejjer is-salib tibżax. Għax ir-rott salib għaltuli, illi miegħek ma noħroġ qatt iżjed. Jii, tajt mhux se taqgħaddini jekk ma tiġix. Iva ma, oqogħdu. Tajjeb, mamma. Aspar nafx xed nagħmel illum. Ġo x'in qal li għandu? Sitta u nofs, ġiġ, fis-sitta u nofs. Tistħajilkom sew ċimputati, tistennew bil-ħar għal-ġurat joħorġu wara lid-delibera. Iva, biss mu ftit. U int tantx iċ-ċara tħallqek ukoll. Issa nispera li ma jdumux iktar minn nofsi jgħu ta' papa. Dora qis li ma tikkessarx. Ejja għal darba nagħmlu sagrifiċċju żejn. Mbagħad wara naraw xi żviluppa tibżax. Ftakar li kieku huma minix hekk, John kien se jitlaq minn dar. Hekk sew allura? X'qalu xi xorbu? Pinu whisky żgur u ġew ma li jkun għal John. Sa jekk jinqala xi ex kollega tiegħek waqt li jkunu hawnhekk, x'innagħmlu ħajton? X'mistiqja x'għadha din? Jekk stess ma jinqala xi llum, ngħidha x'inqala għada jew pitada. Mela ejja ħejju ruħna għal dak li jista' jinqala l-quddiem. Irrid narak papa, tippreżenta lil Pinu lil sħabek il-maġistrati. Aziz kollega, dan missir il-mara tat-tifel, Pinu il-pastizzar. Smistejja, izzejja, Dora, izzejja, fakka liċ. Uj, ma xed għen. Ġella, mamma. Ġella, mamma.
Għaddi kun il-papa tijak fiħmolaw, ġonnu, xpicċa ta' grada għandkom. Isma, jgħaw il-mama u l-papa mxaw edin. Naw kif maġaw xie l-għawna? Ma, zzej, trit. Naħseb edin fuq ġewa u ma semawnix. Itlu, għaddu. Mela buri l-ħam. Jien. Xandalin, waslu. Hemm kienet għamet isboċ. Wara l-Persjana sta dara xinu ġejjada. Xandalin, minn Mrs. Boċ. Nirrakomandarkom id-dejlin don Elsa. Kulħadd jiftakar fid-dmiru. Jiena dmiri u nimma nitkellimx. U jien li nixxob tal-għawla. Papa, mamma Dora. Dan Pinu, Lino Grech, u l-Meriġan għajtu maħadar l-boħra. Għandi peċi, Pin. U għandi peċi, Jo. Nino Grech. Il-Maratim. Nino Grech. Pinu, triċ daħdi bil-qedemmek. U inti, Jo, għaddi bil-qeda. Grazie, Nina, għajan tafa uħdajja, ux Nina jismek il? Nina, uħja bil-xorta. Poġġaw, Mary. Undilom, ru. Taddar Dora jisajhuni. Mary, uħsiba dikat, iħa ta? Kem inti libsa sabiħ, ġoma? Inti koll libsa sabiħ. Maru kaza, kushtek barra. Maġistrat, da kif tħalli għatuħroċek? Skużaw, mamma, il-mamma ma tantx mitla tal-moda. Ma jiskużawni xej, għattuż il-bombi, inti zaqqi fombi, mela dak il-bissi toħroġ bih, jew. John, inti ma kontx wetta li ħaturi ħaddali il-mamma. Le, marru, marru intom, marru, marru wara għam intom. Għaxin nunina sono għadu tkellmu dwar id-dota. Meri kollox għandha l-essa. Zu l-ożor investi xogamani, gviret, sal-ożor tan-new l-għanda. Kienu tan-nanna, veru bi? L-lumma għasse sebti xijom ta'. Mer. Imxan rikx vedu ta' sabiħat id-dermu fuq il-bejt. Marru, marru. Atten, John. Ti xabbaċ ċax telbek rasek. Imximana, ma. Għalli għovit, kelmu. Imximana. Sur maġistrat, jina u diħelaħu f'dir il-kamra. Fl-entrata, rajt l-ek inkwadru tal-pittura. Għallek il-pittura, Pin? Il-maġistrat għandu moħ il-pittura. Isma, Nina, hi. Ħanajdlek, il-mari, kollox xajti l-aspeċjament ta' taħt. Jek tgħix mis-sena, ma jkollix bżonn tixtri xi pittura jħor veru fih. Dwar dik il-pittura, sur maġistrat. Ġiex bablu mal-pittura, ma kemm int fit? Ta' kemm jinkwetali t-tifla jħassa fuq hekk. X'konnet ngħidu nin? Dora, mur ġibilhom xi ħaġa xi xogħol kienu x'bok. Istenna ftit mama, qed nupjaċir nisma' titkellem il-ġomma. Pin, rigward dik il-pittura. U ma ngħidlek sur maġistrat. Da mux għax jifem ta' jħobjara biex jaqta' kurzita. Isma, dilur, da' la' russi jax kibba ġiġaw biex jinta' għana. Għax kellu jmurila fil-golf. Lina, għax ma tmurx fil-ġinin u turijal galletti lil-ġon. Isma, missa nistaġeb ta' sir maġistrat. Għanna kull galletta aħna, ikbar minn rasek sir maġistrat. U għankil ronfor sabiħ kien. Għax dal-mina mrirru fil-naħħoli kollu. Kull daħlu ħarġaqta wahda biex jagħmilha fuq widnejk. Inti jimxi ġoma, jimxi li niżlu fil-ġnien. U jiena għażla niġi magħkom. Pin, toqgħod taqbadlu mal-pittura l-maġistrat. Xiet għalix bil-nożor ta' n-new l-ħati tata. Maċinu n-new l-Meri? Miskina, ommi ma tifimx. Il-tradizjoni jikollo xalija. Il-tibdil ftit temmen fija. John, għajer mullu. Għanneħles il-mama maċin għada imbarazzanti. Il-mama misse tajċin.
Ma nixi nejdu, John, il-mama mux ħat iksiraw. Aħjar immorru, John. Aħjar. Allora, vi, joġbog? Sabir, nejt. Grazie. Nubi ħassa l-feħ, difet. Difet, vi? Ħares lejdak l-Għasfur li jem fuq izbuna, sur maġistrat. Xfieħ l-Għasfur? Pin, dak il-kwadru raw ħlaqwa pitture, ta? Ja, l-Għasfur, sawu għijat, sur maġistrat. Ma tiħdir l-ek l-izbuna qija bħal dik. Tista z-zoma għasfur fuq għaw t-padri t-taxama, u ma t-tawħiċ taħt il-bisti għal. Tafli. Fli dak il-kwadru ħares tleħ mid-dar. U għadbi, għad marna xili namel bil-osservazzjoni li għed għamel. Kieku kont imrobbi bħali għadbi bdewa, kieku kont indun għazgur. Kulħadd jifhem fil-mistier li jkun imdawwar bih, sur maġistrat. Sa m'hemmx aktar sur maġistrat, eh? Jiena Gigi isem. Ngħidlek is-sewwa inħoss li jisni ħuta barra mill-ilman sieħlek biżwit. Gigi fhimtek jew hekk jiena minn dalwaqt inkunu ta' ġewwa issa. Għajt is-sewwa sur ġiġ, mhux hekk tridni nsieħlek. Ma ħossejtekx imdejjaq li se jkollok titħallat ma' nisbħalna. Dix mistoqsija hi, fi. Mhux aħjar nitkellmu bil-karti miegħek xufa. Żgur tħawwad meta t-tifel ġie jgħidlek illi se jitħallat ma' bint pastit sar. Ma nagħtikx torta għax. Anke jien tħawwad xi ftit meta ġiet tgħid li t-tifla. U tajt sakrifiċċju għamilt biex ġejt hawnhekk. Approvajt nsib mid-skuża biex ma niġix. Le ġomma ma tela xejn għax dik ma tifhemnix. Żammejt kollox misturġu fija għax ma rridx li t-tifla taħseb li qed nagħmel ħabsa tem fir-roti mhux hekk. Jiena bejn jien ġralek bħali hux. Imma hemm isma' inti qed tiġib id-dinja fit-tar fuq ta'. Li għad titkellem hekk għax bħalissa. Insabu jiena hawn biss hawnhekk. Imma kieku kellu jiġi xi maġistrat ħamid tiegħek bħalissa. Ta' sal biex tippreżenta li bħala missiela rusa ebnek. U għajja najdu għulli ta' sal. U dan is-sinjur idur fuq u jgħidli għandu pjaċir li sir nafe. Inċi professjoni għandek. X'najdu jien? Li mbastit sar? Pin, ħan kun sinċir miegħek. Nammet liba dan kollu għaddem il-moħħi. U sibt waġiba? Il-partija jew li għadissa nħallu l-affarijiet jieħdu l-korsa tagħhom imbagħad mbagħad wara. Mhux qed tittama. Li jien insir sinjur. U għall-flus jaslu biex ibidlu lil dak li jkun. Ma dan kliem li? Dan kliem li ħareġ minn qalb ta' missier li jħobb lil bintu. U ma jixtieqx jara dbati. Jiena naf li anke l-mari tagħna. Għalkemm tħobbna daqs dawn l-għajnejja taf, ma kultant żgur li tarana ta' xkiel għalija. Pin. Ikolli ngħid li jiena u int nsabu nħobbu fl-istess sit. Issa l-mistaqsija li ġew ħela. Nistgħu nħolluha din il-kobba li sibna ruħna mkebbin fiha. Li nħolluha kollox? Le. Imma jien naf kif nista' nħol parti minnha. Dakinhar illi t-tfal jiżżewġu. Jien nindifa fis-soda ta' parsi ma niflaħx. U ġuhom ma jkollha tibqa' d-dar biex iddur bija. Ma b'hekk intom. Ma jkollkomx biex tistgħu. Ma tibqax li mussa nħallu ktar meta sakrifiċċju. U mela xi tgħid. Meta tar il-ġenituri tagħha, l-għażiż tagħha ma kinux preżenti għal festa tagħha. Tagħmel sakrifiċċju hux. Ma nkunu għamilna. Telqu. Hemm kienet Mrs. Borch fil-Persjana li ma jmux jaħarbilha xi ħaġa. Imma min tant fajliet li hawn.
Iwa lila kellu jazel. Umbat omma mamma, umbat missira. Insomma, mux daqsek mill-laqrna. Kif naqbat najt? Missira, dak Pinu jkolli najt li għandu ċerta intelligenza moħbi. Li li personali jaffaxxinax. Intelligenza, papa. Iwa intelligenza stidnek biex tmurti kol fenek għandu. Iwa b'daqsek, xie ħażin, daqsek. Iwa nkinti ħatibda ddur issa, mamma. Uff, xi twejja. Kieku kellna nsibu mod. Kif noħorġu minn din is-sitwazzjoni? U kif, papa? Kif? Kieku kont naf, binti. Kieku kont naf diġà għadilkom. Kieku taf kif xtaqt l-arti, papa, ma t-nnaħx, nismanta kisriħi l-għanin. Elf darba! Lina jisima, huwa xejn qaqqa, huwa xejn imiżlek, għax Lina bajt issejħilha. U l-dora dilor, dilor tiela u dilor niesel. Hija possibbli, ma smajtniex din insejħilha Dora. Marija, inti taf li jiena ma naqbilx m'ommok, imma jidher lilej ma qalet xejn ħażin taf, ma kulxina ma jdurilix dak. Ma Lina tgħidx kemm ġiet nistħi, kien jobid naqbad nitlaq il barra. U ġejb dawk il-lożur tan-newl, dawk minn fejn lethom. Dak xiklimu ma, ma dafx l-dawk il-nismu biex bħalna. Mejna, għattek binti biex nurjon kem inti għaziza għalina. Għaz biex għaddili mir-raser binti xtħu gost. Issa, kienem missek drajta li l-lommu għent Marja, ma dafx kif inu mamula. U intu kolpa, ħafna tlimvojtu bla sens. Jena, jider li ma ċejli ma kienx jgħamil sens. Issa, ma nafx hej. Eħle, ġiġ, jgħistu tġi tikollu f'nek għanna, jek ma tġuġ, nuħu fastidju. Mari, kif qed tkellimna llum ngħid, ma tafx kemm inħobbuk qalbi, eh? Ma tafx kemm għamilna sagrifiċċju li missierek għalik. Ma, tridu żommu f'raskom li ma dawn in-nies ta' ċertu klassi tridu tużaw ċertu kliem meqjusa u żommu ħafna lura. Ma ngħidlek. Madankollu għal fejn inkompli. Ġiġi der li ħa pjaċir jitkellem miegħi. Eh, hekk taħseb. Dak biex ma jiksrex. Min jaf kem għalli jinti njora dwar id-tlaqt. Jistaj kun ekku, jista ma jkunx. L-argument l-qbadna. Għallu, minn ta' t-argumenta. Fuq ix ma t-argumenta. Palma t-argumenta għunek ma għommi. Tkellimna fuq il-pittura? Fuq il-pittura. Minn inti fef il-pittura. Int ma defimx. Sawa, taj ma nifem fxej fil-pittura jir. Ma dak li ju sabiħ ma jnaf, ma jtli ju sabiħ t-laf. Na nafxa fiq il-tajtek, binti. U ma deru l-ħadu gosbi, ha? Fej taf kem ħadu gost bina. L-aktar dora ma tal-bezi t-sejħi la dilor. Isma, jgħaw dik ġittaj l-ek xaħġa kontra taħna. Eh, mi deru ma tanċ ħadu gost bina. U jini mux nqas minna ta' għax nami la' kies ħaktar mil-bata jannar u frar taħħa. Għara binti jek għandek xaħġa għajti bċi għadda marina raħi. Bidja, jgħamma! John, sa tibda triq ta' s-sagrifiċċju għalina. Għax li l-ek u kolla t-inkwita din il-situazzjoni? Li, kultant il-bnidem s-sipruħu f-ċirkostanzi, f-tidu xejn stram, mux la kem taqbudu ta' jitħanuħ bħax minna. Il-ċirkostanzi li ninsabu fiju maħna. Iva ġeġ, mux għajar t-tkellem sew mill-li, ta' t-tkellem bħafna metafori. Ettaħradu. Il-mamaja propju wahda minn dawk il-ċirkostanzi li għaddi kif xemmejt. Meta ma jogħġu biex il-mod kif nesprimi ruħin, Ta' talik li? Il-mamma għandha raġun, papa. Għax intom tridu li jiena nkun dirett fi klimi u x'hekk. Ma m'intomx lesti taċċettaw il-fatt li kulħadd għandu dritt li jkun dirett fi klimu kif jafqu. Ojja ġej ħajma, hemm baħar jaqsam bejnietna. Mhux daqskin. Jekk tidħol sewwa fl-argument issib li d-differenza mhix daqshekk li salita. Taħt is-sema kulħadd l-istess.
kulħadd jom fl-istess baħar imqalli. Iva kollu so, għara. Tista' tgħidli xi noħsiebek biex forsi intaf ftit mit-toqgħod ta' din is-sitwazzjoni. Jiena qed naħseb li jekk John jidaħħal lil Pino jaħdem fl-uffiċċju tiegħu tal-Bejt. Allura Pino ma jkollux għalfej jibqa' jagħmel ta' pastizzar. Niftehmu x'għax hemm xi ħaġa ħażina f'dan ix-xogħol tafux. Imma fiċ-ċirkostanzi li ninsabu fihom aħna. Ikun jaqbel li kieku naslu għal din is-soluzzjoni. Tajt Pino jaċċetta? X'irid iktar? Minn pastizzar sa jsib ruħu assistent ta' avukat? Nittama biss li John jaqbel mal-proposta tiegħi. M'għandux għax li għax issa qabad biżejjed u s-salarju ta' Pino mhux se jħossu żgur. Wara kollox dejjem ikollu bżonn ta' fatika dan jiġi. Jiena m'għadx li Pino sa jkun fatika, imma fejn. Imma x'i ġiġ? Ikun. Ikun kustodju, wieħed li juħu s-safariet. Oh, mawx għalik ġiġint. Jekk jaċċetta John bis-saħħa tiegħek, din is-sitwazzjoni mhux taqbad daqs gravi. Ma laqqas sa solvi ruħha għal kollox? Kif kif nibdu s-sarja? Kredu bġeħli mobi. Falla l-sirri s-sarja. Sin Bada, Isma Pin, ma xi ħaġa int lill-Maġistrat u xa issa jkun. Kull ma tkellimt mal-Maġistrat jien fuq il-pittura u fuq l-Għasfur tal-Bejt. Ma tix badlu fuq l-Għasfur tal-Bejt. Alla Maġistrat nassab. Nassigurak li l-Għasfur tal-Bejt ma għamilx ksara ġuħ. Billi tajt int. Kieku kellimtu fejn nafir fuq sponsune, jew kellu fuq il-meril, fuq xejn ta' sfur tal-Bejt mur taqbadilu l-għadda. Mhux tfemni, tfemni, mela kellha raġuni t-tifla miskina. Għandu l-sinek hekk, itwal minnek. Ma kieku morna x'imkienx darba Pinu, ma tlajtlix xi kustjoni. Taf kemm qed tajt ħmerijiet. Merijiet tajt int. Fuq għasfur tal-Bejt jaqbadlu l-Maġistrat. Isminti kif tagħmel? Ftit ilu kont qed tgħid lit-tifla illi m'għandix tkellimna kif kelmitna. U issa saddu l-kontra tiegħi. Ma dak għax kont għadni ma nafx li dak li nqala nqala kollu mħabba fik. Ħallini ngħidlek kif daħal l-għasfur tal-Bejt. Jgħidli nisma' jgħidha. Dan l-Maġistrat għandu għasfur tal-Bejt u fejn hu qiegħed jindel li m'għandix qiegħed f'postu. Imma skużi inti x'jimpurtak fejja mill-Maġistrat l-għasfur tal-Bejt. Merdik darek! Kellu raġun mela jgerger il-Maġistrat. Mhux tal-li ma gergerx, imma tal-li ħarkost. U tant ħarkost li wedd li sejna ħeħ minn hemm. Wien tista' preżuntus li jien palli qallek hekk bad, ftaħt il-gaġġa u ħarrabtlu l-għasfur. Mżur, ħanilla il-barra, qabel nofs il-lej ma nidħolx hawn, saħek il-ħikur il-qan. U ma nismajk aktar meril. U tex tmorru ma tiġix lura trid. Mela kella raġuni t-tifla miskina tinkwita. Nur obsor hej li dal-mina u l-ħarrablu l-asfur lill-Maġistrat.